Il-ħadd fil-għaxija ġew evakwati bosta pazjenti fil-maġġoranza tagħhom anzjani u ħaddiema mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara li żviluppaw nirien f'kamra fejn jinżamm it-tagħmir tal-IT fl-isptar. Fortunatament ħadd ma weġġa kawża ta' dan l-inċident kif l-evakwazzjoni saret fi ftit tal-ħin u skont il-protokolli stabiliti. In-nirien ġew kontrollati b'mod immedjat minn ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili filwaqt li fuq il-post assistew ukoll uffiċjali tal-Pulizija. Kawża tal-inċident duħan qawwi nfirex f'diversi partijiet tal-isptar u bekk il-pazjenti fis-swali tan-nisa u tal-irġiel kellhom jiġu evakwati u rilokati fid-Dipartiment tal-Outpatients u fl-Iskola Medika ta' Barts li tinsab bi-swit l-isptar. Wara l-evakwazzjoni il-pazjenti ġew eżaminati mit-tobba u infermiera fuq il-post u rriżulta li ħadd ma ndarab kawża ta' dan l-inċident. F'kumment li tant waqt li kienet għaddejja l-operazzjoni, il-President ta' Stewards Malta, Dr. Nadine Delicata, konfermat li ħadd ma weġġa f'dan l-inċident u li kull pazjent kien sigur. Dan in-nar ġie kontrollat 50 minuti biex żgur inkunu sejf il-pazjenti kollha ta' dik is-sala u tas-sala ta' Maġemba ġew evakwati u bħalissa jinsabu il-parti kbira tagħhom ġewwa l-Iskola ta' Barts u ftit oħra ġewwa l-outpatients tal-isptar, ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u l-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex marru fuq il-post fejn segwew mill-qrib l-operazzjoni li bdiet isir. L-operazzjoni damet sal-ħabta ta' sjata filgħodu x'ħin il-pazjenti kollha tieħdu lura lejn is-swali fejn kienu qed jingħataw il-kura. Dan seta' jsir wara li l-awtoritajiet żguraw li s-swali huma siguri biex jerġgħu jilqgħu lill-pazjenti.